L-effetti tal-issikar taċ-ċintorin minnaħa tal-Gvern Laburista bdew jinħassu sew mill-poplu Malti Wawċi bid-daqqa taffettwa wkoll lill-istudenti u l-qasam edukattiv. Iżda minkejja li l-Ministru tal-Edukazzjoni se jkollu jaħdem b'10 miljuni inqas għal proġetti kapitali, jidher li għadu ma realizzax kemm verament serja din is-sitwazzjoni. NetNews staqsa lil Kriftin Grima li ma proġetti u inizjattivi mill-Ministeru tiegħu se jkunu qed jiġu affettwati u bliema mod. Iżda hu wieġibna hekk. M'hemmx noqqas fil-fondi. Nista' ngħidlek li l-Ministeru tagħna qed jibbenefika minn ammont rekord ta' fondi propju f'dak li għandu x'jaqsam bħala settur edukattiv. Rajt, ġifieri l-estimi tagħkom stess qed nara li hemm iktar anzi minn 10 miljuni inqas. Jekk tara l-aspett kollu komplessiv, l-investiment fil-Ministeru tagħna huwa wieħed rekord. Fakkar li diġà naqqastum qegħdin l-università mill-università. Jien li nista' ngħidlek huwa li dis-sena kellna 2022 investiment rekord fl-università. Tweġiba ċara, għalilna li l-fondi għall-Ministeru tiegħu ma naqsux. Iżda kif dan il-mument li urejni ħiswed fuq l-abjad it-total ta' kemm se jkunu qed jonqsu l-fondi kapitali allokati għall-Ministeru tal-Edukazzjoni dejjem skont id-dokument tal-estimi finanzjarji li ppubblika l-Gvern stess. 10 miljuni x'inhu eżatt? 10 miljuni tissemmija. Tnaqqis li hawn fl-10. Jekk tara l-investiment kollu fil-Ministeru tagħna b'mod komplessiv, tara l-figuri kollha fid-diversi paġni li hemm fid-diversi line items li hemm, il-Ministeru tagħna jkun qed jibbenefika minn investiment rekord. Nista' nurik jekk ma jimpurtax għax sibni Tista' tara. Hemm iktar faċċati, hemm iktar faċċati, iċċekkja l-line items kollha. U dawk x'inhuma l-10 miljuni? Nista' ngħidlek li hemm investiment rekord. Fl-2022, il-fondi kapitali għall-edukazzjoni kienu aktar minn 93 miljun euro. Fl-2023 naqsu għal ftit iktar minn 82 miljun euro. Dan dejjem skont l-estimi uffiċjali tal-Gvern li Kriftin Grima qed iqishom daqs li kieku vvintati. U baqa' ma qalilniex kif se jaħdem b'10 miljun euro anqas għas-sena li ġejja.